Meta ndirizza l-laqgħa ġenerali tal-Kumitat Lokali tal-Imsida, Joseph Muscat qal li l-Partit Laburista qed jibni tim kompetenti ta' politiċi u tekniċi li lesti li jerfgħu ir-responsabbiltà. Tim mimli biż-żgħożija bl-enerġija, bl-esperjenza u bil-viżjoni. Fuq in-naħa l-oħra, it-tmexxija ta' Lorenz Gonzi hija karatterizzata minn nuqqas qawwi ta' għaqal. Il-kap tal-Oppożizzjoni semma l-proġett ta' Smart City u qal li sa tmiem dis-sena dan il-proġett supposti ġoħoloq mal-1000 impjieg. Il-Gvern iżda din il-ġimgħa ammetta li dan ma seħħx, mhux torta Smart City iżda tortijaw stess għaliex suppost li ġiet żarmata pumping station iżda ma ħareġx il-permess tal-MEPA. Waqt li qal li wieħed irid jara kemm din hija raġuni veritiera, Joseph Muscat għamilha ċara li xi ħadd irid jinżamm responsabbli. Qed nibatu iż-żgħażagħ Maltin u Għawċin illi daħlu l-università, li daħlu l-MCAST, jistudjaw fl-IT u suġġetti relatati għax kienu mimlijin entużjażmu 3 snin, 4 snin ilu meta semgħu b'Smart City u lillum il-ġurnata qed jgħidu fejn qegħdin il-jobs tagħna. Fejn qegħdin il-5,000 job illi weduna f'dan il-qasam. Sejjaħ bħala lobby l-ħajja tan-nies il-fatt li wara li s-sena akademika kienet diġà bdiet, iktar minn 100 student saru jafu li mhux se jitħallew jibdew il-kors tal-PGCE biex isiru għalliema. Dwar l-istudenta universitarja li din il-ġimgħa qalet x'taħseb dwar it-trasport pubbliku, il-kap tal-Oppożizzjoni għamilha ċara li huwa tal-mistħija kif din intalbet tagħti d-dettalji personali tagħha. U żgur l-impenn tiegħi jekk inkun fdat bit-tmexxija ta' dal-poplu, għalija qatt ma ħajkun aċċettabbli lek żagħżugħa jew żagħżugħ tiġi qudiemi u tgħidli li ma taqbel f'xejn miegħi. Bl-appellattivi u d-deskrizzjonijiet kollha li jaħsbu li jixraqli. Żgur qatt imma ma jeħħa nittollera li jkun hemm xi ħadd u dik il-persuna jmur joħdilha d-dettalji qisna qegħdin f'xi stat faxxista. Il-Partit Laburista se jkun spalla ma' żgħażagħ kollha biex jassigura l-libertà tal-espressjoni bla biża' ta' vittimizzazzjoni. Iż-żgħażagħ bl-idejat u l-għaqal tagħhom sostna Joseph Muscat iridu jagħtaw l-opportunità li jsemmaw leħenhom. F'attività politika l-ħadd filgħodu f'Għawdex, il-Prim Ministru qal li s-sitwazzjoni tal-qatt f'pajjiżna tagħmillu kuraġġ. Waqt li kwota l-istatistika tax-xogħol li tinħareġ mill-ITC, Lorenz Gonzi ma rridx kwota statistika uffiċjali oħra li toħroġ f'pajjiżna, dik tal-Labour Force Survey. Labour Force Survey, dak survey, jaqbdu 100,000 ruħ u jieħdu survey. L-aħħar rapport tal-Labour Force Survey u l-Prim Ministru ma rridx kwota juri li f'Malta hawn 12,000 ruħ ifittxu x-xogħol u li 84,000 ħaddiem Malti u Għawċi għandhom paga inqas minn dik medja. Intant, is-Segretarju Parlamentari Chris Said ukoll ftaħar bir-rekord fix-xogħol din id-darba f'Għawdex. Dan fl-istess żmien li l-Kamra tal-Kummerċ Għawċija qalet li ma tiftikarx meta wassal l-aħħar investiment barrani fil-Gżira u li l-ikbar problema f'Għawdex in-nuqqas ta' xogħol. Tkellmet ukoll il-Ministru Giovanna De Bono fi żmien meta l-Għawċin m'għandhomx aċċess għal kimoterapija f'Għawdex, il-Ministru tkellmet b'dan il-mod dwar il-qasam tas-saħħa. U allura qegħdin nagħtu xi ħaġa l-qasam tas-saħħa altru milli u jekk ngħid is-saħħa ma naqafx. Semmet ukoll Eko Għawdex u qalet li issa minn kunċett dan sar xi ħaġa prattika. Tistgħu tmorru taraw hemm l-scaffolding madwar iċ-ċittadella qegħdin induru ġebla. Giovanna De Bono naqdet mal-Prim Ministru referiet għar-roundabout imżejna bħala ċertifikat ta' kemm il-Gvern qiegħed jaħdem f'Għawdex. Datara, fjuri, pjanti sbieħ fir-roundabouts tagħna. Isir ikollna wkoll l-arti fihom. Ħriġna kompetizzjoni sejjaħnila l-arti fit-toroq. Ingħad li fil-jiem li ġejjin għandu jkun ippubblikat l-ewwel rapport dwar il-possibilità ta' bridge jew mina li taqqat lil Malta Għawdex. Fil-laqgħa spikka wkoll l-attakk qawwi tal-Prim Ministru fuq l-ispeċjalista tal-għajnejn Għawċi Franco Merċieqa. ċerti nies Għawċin li jaħsbu li jafu kollox, li jiċċabsu fil-politika, tafu għaliex biex jaqbżu l-kju ħajjirħu l-vapur ta' Għawdex biex jaslu x-xogħol tal-judurna. Biex mistax ara x-xogħol fil-ħin. Tajjeb meskom tagħmlu hekk, Kristu Giovanna.
Il-kellim ewlieni laburista għall iżvilupp sostenibbli ta' Għawdex Anton Refalo jgħid li t-turiżmu huwa u ser jibqa' l-ġeneratur ewlieni tal-attività ekonomika ta' Għawdex jekk ilkoll nibżgħu għalih. Flaqa mal-Assoċjazzjoni tat-Turiżmu f'Għawdex Anton Refalo qal l-attività turistika f'Għawdex toħloq impjiegi anke li ma jaqgħux direttament taħt dan is-settur. L-ambjent rustiku, topografija tiegħu bl-għoljiet u l-widin fl-inħawi, il-kampanja kif ukoll il-kosta jagħmlu lil Għawdex komponent speċifiku u distint tal-prodott turistiku Malti. Il-kellim laburista Anton Refalo qal li sfortunatament in-nefqa tat-turisti f'Għawdex hija minima u insinifikanti. Ma hemmx aċċess għal attrazzjoni turistiċi jew jekk hemm dan huwa aċċess ħażin. Fin-New York persuna sabet mod ta' kif tlesti u sservi pizza f'anqas minn 90 sekonda. Pizza mħawra biex trid tlesta għalik fi ftit sekondi billi tafas ftit buttuni f'magna. Din hija l-aħħar idea li oriġina bija imprenditur fl-Istati Uniti biex jattwa l-idea ta' pizza bħala fast food. Fiha din il-magna l-ingredjenti kollha li jsir f'pisserija biex tagħmel pizza tajba. Żewġ persuni tresqu l-qorti brabta ma' ser bejn il-ġimgħa u s-sibt f'Puġibba. Paolo Camilleri ta' 60 sena minn Rabat Malta u Grace Titcom ta' 51 sena minn San Pawl il-Baħar wieġbu mhux ħatja u ngħataw il-ħelsien mill-arrest. Il-prosekuzzjoni f'dan il-każ tmexxiet mill-Ispettur Teris Xiberras.